Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħrisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha u wejn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave
Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħubżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. Itlob għalina Qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Ma tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, Sinjur miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sa Marija Alla, itlob għalina mid-inbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Verġini qabel it-twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Verġini fit-twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Verġini wara it-twelid. Alla itlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier Etern Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Ta' Kristu. Il-Knisja. Tal-Grazzja Talla. Li żjed safja. Li żjed nadifa. U xebba. Bla teba. Li tistħoq l-imħabba. Tal-aġeb. Tal-parir it-tajjeb. Ta' min ħalaqna. Ta' min salvana. Xebba kollok għaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħniena. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tjieba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar tad-deb. Arka tar-rab tal-ġdida. Bieb tas-sema. Kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midinbin. Faraġġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-Anġli. Sultana tal-Patriarki. Sultana tal-Profeti. Sultana tal-Apostli. Sultana tal-Martri. Sultana tal-Konfessuri. Sultana tal-Verġni. Sultana tal-Qaddisin kollha. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba'. Sultana imtella s-sema. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Paċi. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja.
frilta nitolbuk molej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Isqana nitolbuk molej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen għalina Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jisfaqilna dak li wedna Krist. Nitolbu. O Alla, li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Atina nitolbuk lilna li nistqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna, Amen. fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.